Għada jum l-om okkażjoni fejn ħafna ristoranti f'Malta għawdu se jkunu pakjati b'familji li se jiċċelebraw dan il-jum tant speċjali flimkien. Aħna se nagħmlu ftit ta' investigazzjoni biex naraw kemm il-Maltin jaħsbu kmieni għal jum bħal dan. Fid-dawl tal-festa ta' jum l-om ħafna jaħsbu f'xi ristorant favorit idealment tommhom biex għall-ikla ta' nofsinhar jew filgħaxija isarġuha ftit. Mhix l-ewwel darba lanqas li wieħed ħalla l-aħħar u spiċċa mingħajr mejda riservata. Bħalma ġralhom dawk li sada l-għodu kienu għadhom ma ċemplux. Żorna x-xatt tal-Belt, sit ewlieni għas-suq kulinarju f'Malta fejn dejjem ikun bieżel. Provajna ristorant minnhom imma l-xejn. Provajna ieħor, mimli wkoll. U tal-aħħar mhux talli mimli imma talli ilu xahar mimli. Sfortunatament ir-ristoranti tal-Valletta Waterfront tippakjati għal għada. Ħammurru x'imkien ieħor forsi nkunu daqsxejn iktar fortunati. Iżda tmur fejn tmur kullum kien mimli. Xhieda oħra mhux biss ta' kemm il-Maltin iħobbu l-ommhom, iżda wkoll tal-qagħda tajba fost il-maġġoranza tal-familji Maltin.